Aħna del-ġemma, fadlinna, fadlinna t-ne uħra maħkom għara del-ġemma, ġiviri del-ġemma. Nejra. Għal-vakanzi ta' s-sajf. Ta' xejn riċetti tajbin b'Danil. Jena għamil dik l-insalata ta' t-tiġi ċem bil-jogurt u kol bil-lews u bil-lenep un bat għandi dawk l-involtini ta' zucchini jemmek. Jonek għandi stir fry ta' ċang kif ikoll il-kambli u għandi torta tal-tin, l-anġas u l-lews. Jena mus friska s-sajf, frawli, jogurt u lumi. Ħe. Dil-ġemma, dil-ġemma fadlina. Naraw, naraw.